فتنا دولتیک ویل فرج دالو هنالی راوفیز مکهیسدام میل سارات لیچارابنا فیدنو. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidina Ġesu Kristu tkun ma'kom il-koll. Indin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Quddisa għar-Ruħ Edgar Grek. Ħuti ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb għal din il-laqa mal-Mulej Ġesu. Mulej ħniena, Kristu ħniena, Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla, inti tatina mezzi qaddisa biex sa minn din l-art stess iddaħħalna fis-sehem fil-ħwejjeġ tas-sema. Kun int li tmexxina f'din il-ħajja u wassalna f'dak id-dawl li fih inti tagħmmar. Bibnek Ġesu Kristu Sidina li hu Alla u li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Elu l-ktib tal-profeta Mikea. Ira il-poplu tiegħek taħt ix-xettru tiegħek, il-merħla il-wirt tiegħek, maktuwa għalija ġol-foresta, fil-kalba ta' ġnejna sabiħa. Jalla tira f'Basan u f'Gilad, bħal fi żmien ta' dari, urina eġubijietek bħal meta ħriġt mill-Eġittu. Minu Alla bħalek li jneħħi l-ħażen u jaħfer id-dnub lil fdal wirtu, u ma żamx il-korla tiegħu għal dejjem għax lilu jogħġbu juri ħniena. U hu jerġa' jħenna għalina, jixħed ħżunietna taħt sakajħ, jarmi ħtijietna kollha fkieħ il-baħar. Ġib ruħek ma' Ġakob bil-fedeltà, bil-ħniena ma' Abram, bħal maħlift il-missirietna minn żmien il-kedem. Il-kelma tal-Mulej inroddu ħajr il-Alla. Salm responsorjali ngħidu flimkien ħanin u twajjeb il-Mulej. Birek ruħ tiegħi il-Mulej, b'kalbi kollha imbirek l-isem qaddis tiegħu. Birek ruħ tiegħi il-Mulej u la tinsiex il-ġid kollu li jagħmel miegħek. Ħanin u twajjeb il-Mulej. U li jaħfer dnubietek kollha, ifejjak il-mart tiegħek kollu, jifdi lil ħajtek mill-qabar, iħadnek bit-tieba u l-ħniena. Ħanin u twajjeb il-Mulej. Ma joqgħodx jitlewwem magħna u anqas jinkorla għal dejjem, ma mexix magħna skont ma ħakkhom ħtijietna, ma ħallasniex skont ma ħakka ħżunietna. Ħanin u twajjeb il-Mulej. Daħskemm huma s-smewiet il-fuq mill-art, hekk kbira tjubitu ma' min jibża minnu. Daħskemm unbiet il-vant mill-punent, hekk jbiet minna ħtijietna. Ħanin u twajjeb il-Mulej, jekk iġobkom inkom bil-wieqfa. Glorja u tifħir lilek Kristu. Glorja u tifħir lilek Kristu. Ħankum u immur għand missieri u ngħidlu, Missier, dnibt kontra s-sema u kontra tiegħek. Glorja u tifħir lilek Kristu. Il-Mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont Luqa. F'dak iż-żmien, il-pubblikani u l-midinbin kienu jersqu lejn Ġesu biħġarhom biex jisimgħuh. U kemm il-Fariżej u kemm il-kittieba kienu jgemgmu u jgħidu: nies midinba jilqa' għandu dan
u jikol magħhom. Ġesu qabad u qalilhom din il-parabola. Kien hemm raġel li kellu żewġ ulied. Iż-żgħir qal lill-missieru: Missier, għatini is-sem li jmiss lili mill-ġid. U dak qasmilhom il-ġid. Ma kinux għaddew ġranet meta iż-żgħir sar kollox u telaq minn beltu lejn pajjiż imbiet u hemmhekk berbaq ġidu kollu f'ħajja imtajra. Meta ħela kull ma kellu f'dak il-pajjiż waqa' ġuħ kbir u beda jħoss ruħu fil-bżonn u mar daħal ma' wieħed minn dak il-pajjiż li batu fir-raba tiegħu jira l-ħnieżer. Kien jixtieq kieku jimla zaqqu imqar bil-ħarrub li kienu jieklu l-ħnieżer imma ħadd ma kien jagħtih. Imbagħad daħal fih innifsu u qal: kemm lavranti ma' missieri għandhom ħobż bix-xaba u jien qiegħed hawn immowt bil-ġuħ. Ħanqum u immur għand missieri u ngħidlu: Missier, dniebt kontra s-sema u kontra tiegħek, imma ma jistoqlix iżjed nissejjaħ ibnek, żommni b'wieħed mill-lavranti tiegħek. Qam u telaq għand missieru. Iżda kif kien għadu fil-bogħod, missieru lemħu, tħassru u bġirja waħda mar jixteħed fuq onqu u biesu. Qallu: Ibnu, missier, dniebt kontra s-sema u kontra tiegħek, ma jistoqlix iżjed nissejjaħ ibnek. Iżda l-missier qal lill-qaddej tiegħu: Iżgħu, ġibulu l-isbaħ libsa u xiddu ilu, libsulu ċ-ċurket f'sebgħu u s-sandli f'riġlejh. Ġibu l-oġel imsemmen u waqtluh, ħanieklu u nagħmlu festa, għax dan ibni kien mejjed u reġa' qam, kien mitluf u instab u għamlu festa. Mela ibnu l-kbir li kien fil-għalqa huwa u reġa' lura kif wasal qrib id-dar sema daq u sfejn. Sejjaħ lil wieħed mill-qaddejja u staqsih dak x'kien. Dak qallu: hawn ħok u missierek għatillu l-oġol imsemmen għax reġa' kisbu qawwi u sħiħ. U inkorla u ma rjedx jidħol ġewwa. Iżda missieru ħareġ jitolbu jidħol. Ara, qal lill-missieru: ilni dawn is-snin kollha naqdejk, kelmtek maqsi ktirek qatt u kieku qattajtni gidi lili biex nagħmel ikla u nifraħ mal-ħbieb. Imbagħad jiġi dan ibnek li belalek ġidek man-nisa żienja u lilu toqtollu l-oġol imsemmen. Qallu missieru: Ibni, inti dejjem miegħi u kull ma huwa tiegħi huwa tiegħek. Imma kien meħtieġ li nagħmlu festa u nifirħu għax dan ħowk kien mejjed u reġa' qam, kien mitluf u instab. Il-kelma tal-mulej. Il-parabola li għadna kemm smajna ħafna drabi aħna nsejħula il-parabola tal-iben il-ħali. Għaliex? Għaliex dan l-iben il-kbir ħela il-wirt kollu, il-ġejt kollu u irmieħ. Kejf infatti jakkużah anke ħoħ il-kbir u jgħidlu: ilni dawn is-snin kollha jiena qatt ma ksirtlek kelmtek, imbagħad jiġi dan ibnek laqqas jgħidlu ħija, ibnek li bela l-ġidek man-niesa żienja u lilu toqtollu l-oġu. Ħafna drabi eżjes din il-parabola fil-verità tagħha mhijiex tant liben il-ħali, imma kif ħafna jsejħula il-missier li huwa ħali fil-ħnina tiegħu lejn uliedu. Għax dawn iż-żewġ ulied, it-tnejn li huma ritratt tiegħi u tiegħek. Ħafna drabi
aħna nkunu bħal liben iż-żejr li jirrid kollox għalija u li ma nħarix lejn missieri, il-missieri naraħ sempliċement biss wirt x'se nieħu minn għandek, x'se nirċievi minn Alla, immur il-Knisja x'se tagħtini. Qed nitlob trid tagħtini. Ħafna drabi ir-relazzjoni tagħna ma' Alla hija proprju dejn. Jien ħa nagħtik imma inti trid tagħtini. Jien ħa niġi l-Knisja imma inti trid tagħmel hekk. Fatti liben x'jgħidlu l-missier, għatini ġidi. Ġeneralment il-wirt, it-tfal ħadd ma jieħdu qabel imma wara li jmutu l-ġenituri. Dan saħansitra għalih missier huwa diġà mejjed ħanirtu. U forsi ħafna drabi aħna ukoll nirraġunaw mal-mod ir-relazzjoni tiegħi ma' Alla. Tajjeb illum nistaqsi imma jien kif qiegħed inħares lejn Alla. Qed narah verament bħala missieri li jħobbni? Kif jien ngħidlu ta' kuljum fit-talba tal-missierna, nitfa' ħars il fuq ngħidlu missierna? Qed nirrikonoxxi li aħna quliet ta' missier li aħna l-koll l-aħwa jew saħansitra anke l-aħwa bejnietna nitqatlu u niġġieldu. Jista' jkun ukoll li jiġrilna bħattini jiben bħal-liben il-kbir. Ilni hawnhekk miegħek jien lilek qatt ma ksirtlek kelmtek, qatt ma tajtni xejn. Kemm drabi aħna immorru bl-inch tape inkejlu dak li nagħmel jien ma' Alla. Aktar milli nara Alla x'inhu jagħtini. Infatti liben il-kbir fejn kienet il-problema kollha tiegħu. Il-missier jiftaħlu għajnejh, kif ilek daqshekk miegħi u ma ntbaħħx li dak kollu li hawn huwa tiegħek. Kif tgħidlek qatt ma tajtek gidi? Ħafna drabi dan li jiġri lilha. Imma jekk tindutaw il-missier ma jagħmilx differenza bejn iż-żewġ uliet. Tnejn li huma joħroġ il-barra mid-dar biex jerġa' idaħħalhom lura id-dar. Ejjew nitolbu il-mulej. Biex kull meta aħna nidħlu fid-dar tiegħu ikollna tassew relazzjoni vera mibnija fuq l-imħabba tagħna lejh. Li jiena u int nintebaħ mhux kemm qed nagħti jien lil Alla, qatt min ħa nasal biex nagħti dak li suppost nagħti lil Alla. Imma kemm Alla qed juri ħniena miegħi. Kemm Alla huwa kbir fl-imħabba tiegħu lejja. Ilqa missier Qaddis dawn it-talbiet li aħna wliedek għalkemm dinbin u fraġli fiduċjużi f'inħabtek irridu nresqulek. Nitolbuk mulej għall-Knisja tiegħek biex tkompli dejjem twaslilna il-wiċċ kollu mħabba tiegħek. Nitolbu għall-gvernijiet biex ma jarfux jaħlu ir-riżorsi naturali u umani imma jaħdmu tassew għal ġid u l-paċi fost il-popli kollha. Nitolbuk mulej għal dawkutna li forsi għataw qalbhom mill-ħniena tiegħek. Għamel
li huma jemnu li int qed tistennihom jersqu għandek b'dirajk miftuħa biex tilqaħħom u mhux biex tikkundannawhom. Nitolbu. Jitolbuk mulej, għamil li aħna wkoll nemnu tassew dak li stqarret Ommok Marija, il-ħnina tiegħek tinfirex f'kull żmien. Kompli uri ħnina magħna, mexxina int bil-kelma tiegħek f'imħabtek. Nitolbu. Fiskiet inresqu it-talbiet tagħna. Kbir int mulej li tneħħi u taħfer kull dnub, imlina għalek bil-grazzja tiegħek u mexxina bl-Ispirtu Qaddis tiegħek ħanikbru fl-imħabba tagħna lejk u lejn xulxin, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Ma jien xejn mulej għax mitrab jien tnissilet, imma inti tħobni u għalija intrid. Tati salib nistabis jien nistħad tiegħek jien kolni kemm jien. Kud li bidejja nitħolbok misli din qalbi, inħobbok imla din ħajti mulejja tiegħek jien kolni kemm jien. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jitolbuk mulej biex permezz ta' dan is-sagrament imqaddes ikollna l-frott tal-fidwa tagħna ħalli nrażnu l-ġibda tagħna għal ħażen u naslu għal premju tas-salvazzjoni bi Kristus Jedna. Il-mulej magħkom, nerfgħu qlubna l fuq, niżżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Int għas-saħħa ta' wliedek u għat-teġdejt u s-safa ta' ruħhom għażiltilhom żmien fis-sena biex fih ifittxu jinħallu minn kull ġibda ħażina u jinqdew bil-ġejt li jgħaddi hekk li iżjed jintrabtu ma' dak li jibqa' għal dejjem. Għalhekk mulej mal-qaddisin u l-anġli kollha tiegħek infaħruk u intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola ta' smewwiet, imbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-oli ta' smewwiet. Qaddis tassew int mulej inti l-għajn ta' kull qdusija, qaddis għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Sidina Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mirrajħ ibati ħal ħobs radd il-ħajr qasam tal id-dixxiepli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħal kalċi, reġa' radd il-ħajr tal id-dixxiepli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' dejjem.
id-dem li xirta likom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi, salvana int u salvatur tad-dinja, għax bis-salib u l-qawmien tiegħek inti fdejtna. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidina Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċej tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċċo kontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, ma' San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamil li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu. It-talba li tfakkarna li aħna l-koll uliet ta' missier wieħed li kontinwament jaħfer in-nuqqasijiet id-dnubiet tagħna. U għalhekk ingħidu missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem, natikom isliem tiegħi la tħarex lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li jint trid fija, jint li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħarruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħelna għalina. Ħarruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħarruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħarruf ta' Alla. Danu li jneħħi d-dnubiet tad-dinja. Ħen dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf.
astekina għalik jien ġejt imsħallak dur lejja mill-ġdid qalbek sobjina il-leġi tuħriġtek u sħalvajtek fid-desert bil-manna jiena tmajtek għal-mewt jikun dannajtni ma sħalik inti salvabtni poplu tiegħek ejdni fiex ħadd inqastek jiena jien ġejt imsħallab dur lejja mill-ġdid qalbek sobjina kellek bżonn xi ħaġa u ċħattilek għalija kont tibni u jien missierek bil-ħalezza ftaħt li ġenbi lejn tħajtek l-aħħar tar ta' demmi poplu tiegħek ejdni fiex ħadd inqastek jiena għalik jien ġejt imsħallab dur lejja mill-ġdid lek sobjina nitolbu. It-qarbina mqazza li jammilna mulej twassal il-ħidma tagħha fil-qiegħ ta' qalbna u b'qawwa kbira timliena b'kull ġejt bi Kristus Siedna. Kejjew nitolbu hekk il-Omna Marija biex tgħin il dawk ħutna li forsi qed isbuha iebsa jew qed jiddubitaw mill-ħnina ta' Alla biex iddawwalhom tqawwihom qalbhom u turihom li l-ħnina ta' Alla tinfireġ tassew f'kull żmien. U għalhekk ejjew ngħidu flimkien Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Wieqfa kienet imbikkiha
Lom den bina fid batiha, fuq salibi midden. Ta' din l-om il-qalb maqsuma, f'dak li mrar bluġieħ mitmuha, nifet sejfin nikmet. Kem dbatiha f'qalb uġuha, li madweja li nifniha, ħasset l-om jimbirka.